a journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Nsellem il-dawk illi qegħdin isegwuna għal din il-quddisa jiena Father Marco Portelli. Bħalissa l-ħidma tiegħi f'data hija ħidma mal-persuni separati, dawk li huma separati u dawk li qed jisseparaw sfortunatament l-għajnuna li għandhom bżonn u l-familji f'diffikultajiet. Inżuru wkoll żewġ skejjel, waħda primarja, is-St. Dorothy ta' Sliema u l-oħra sekondarja Sacred Heart ta' Sliema. Nitolbu għalija jew nitolbu flimkien għal din il-quddisa biex inkompli wettaq il-ħidma tiegħi b'mod sew. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal din il-quddisa. U ngħidu flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti. Jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-għamil u billi ħallejt mirijiet. Tija tiegħi l-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, l-Anġlu l-Qaddisin kollha lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla ħanin li tista' kollox minnek ġej li l-fidili tiegħek jagħtuk servizz xieraq u taġieħ. Għamel li mingħajr ebda tfixkil inħaffu biex niksbu l-wediet tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Eżis, aħna qatt li aħna ħafna, aħna ġisem wieħed fi Kristu u kull wieħed minna membru tal-ieħor. Aħna għandna doni differenti skont il-grazzja li Alla tagħna. Jekk għandna d-don tal-profezija, ħanħadmuh skont il-qies tal-fidi. Jekk għandna d-don tal-ministeru, ħanservu. Min għandu d-don tat-tagħlim ħajjallem. Min id-don ta' tħeġġiġ ħajħeġġeġ. Min id-don ta' tqassim ħajqassam bidejh miftuħa. Min għandu l-awtorità fuq l-oħrajn ħajmexxi bil-ħerqa. Min id-don tal-opri tal-ħniena ħajamel dan bil-ferħ. Qisu li l-imħabba tagħkom ma tkunx wiġġ ieħor. Tamlux il-ħażen, żommu mat-tajjeb. Ħobbu li xulxin bħal aħwa. Fittxu li tistmaw li xulxin. Tħallux il-ħrara tagħkom tibred. Tħeġġu fl-ispirtu.
aqdu lil-mulej, ifirħu bit-tama, stabru fl-hemm, itolbu bla waqfin. Aqsmu ġidkom mal-qaddisin li jinsabu fil-bżonn, ilqgħu f'darkom lil-barranin. Birku lil dawk li jippersegwitawkom, birku u la tistħu lil ħadd. Ifirħu ma' min jifraħ, ibku ma' min jibki. Aħsbu f'xulxin l-istess, taħsbux fi ħwejjeġ kbar, imma fitxu l-umli. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Żomm lir-ruħi fil-paċi tiegħek mulej. Żomm lir-ruħi fil-paċi tiegħek mulej. Mulej, ma tkabbritx qalbi, anqas ma ntrefa' għajnejja, jien ma ġrejtx wara ħwejjeġ kbar, jew wara ħwejjeġ ogħla minni. Żomm lir-ruħi fil-paċi tiegħek mulej. Imma żammejt ruħi fi skietu l-mistrieħ, bħal tarbija f'ħoġor omma, bħal tarbija miftuma, hekk ruħi ġewwa fija. Żomm lir-ruħi fil-paċi tiegħek mulej. It-tama Iżrael fil-mulej, min issa u għal dejjem. Żomm lir-ruħi fil-paċi tiegħek mulej. Ejjew għandi intom il-koll li tinsabu mħabtin u mtaqlin, u jiena nserraħkom, jgħid il-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien wieħed minn dawk li kienu ma' Ġesu għall-mejda meta semgħuh jgħidan qalu: ħieni min jiekol il-ħobż fis-saltna ta' Alla. Iżda hu wieġeb: wieħed raġel għamel pranzu kbir u stiden ħafna nies. Meta sar il-ħin għall-ikel, bagħat lill-qaddej tiegħu għand il-mistednin biex jgħidilhom: ejjew, għax ġa lest kollox. Imma l-kol xorta waħda bdew isibu xi skuża. L-ewwel wieħed qallu: xtrajt għalqa u jeħtieġli immur nara. Nitolbok tadirni. Ieħor qallu: xtrajt 5 żwieġ barrin u sejjer nara x'jagħtu. Nitolbok tadirni. Ieħor qallu: iżżewwiġt, għalhekk ma nistax niġi. Il-qaddej reġa' lura għand sidu u qallu kollox. Is-Sinjur b'korla fuq u qal lill-qaddej tiegħu: ħaffef oħroġ fil-pjaċezz u triqat tal-belt u daħħal hawn il-foqra u l-matuba u l-omja u t-sopob. Il-qaddej imbagħad qallu: sar kif ordnajt int, Sinjur, u għatemm il-wisa. Qal is-sit lill-qaddej: oħroġ fil-modijiet u fl-eliqi u ġiel lin-nies tidħol ħalli dari timtela. Għax kif ngħidilkom jien, ebda wieħed minn dawk li kienu mistiedna ma jduq l-ikel tiegħi. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Il-kelma ta' Alla llum tkompli hekk f'dawn il-ġranet kif smajna anki fil-ġurnata tal-bieraħ, tistieden lilna l-koll biex inkunu responsabbli lejn xulxin. Responsabbiltà reċiproka. L-ewwel qari jtina 7 doni differenti u hemm oħrajn imma isemmi 7 doni. Numru 7 li fil-Bibja anki jfisser numru infinit. Hemm diversi doni mogħtijin lill-bniedem illi aħna fid-dmir li narfuhom u li nħadmuhom. Jisemma id-don tal-profezija. Il-profeta mhuwiex dak li jħabbar il-futur,
Imma dak li huwa tant qrib ta' Alla li jaf Alla x'irid jgħid lill-poplu tiegħu. U allura xi kultant ukoll jista' jantiċipa x'jista' jiġri jekk il-bniedem iwebbes rasu u jwarrab lil Alla. U allura jista' jkun li wħud minna għandna dan id-don tal-profezija, id-don illi inwassal il-kelma tajba, il-kelma ta' Alla lil ħaddieħor. Jissemma d-don tal-ministru, tal-ministeru. Is-sejħa li għandna kull wieħed u waħda minna, speċjalment permezz tal-magħmudija, biex ngħixu r-rida ta' Alla u nagħmlu dak li l-mulej jixtieq minna. U din li nibqgħu niskopruha il-jiem kollha ta' ħajjitna, kull ġurnata. Jissemma wkoll id-don tat-talim. It-talim mhux biss li inti tkun intelligenti, għax hawn minnu intelligenti u forsi m'għandux il-kelma kif jgħaddi t-talim lil ħaddieħor. Id-don tat-talim dik il-kapaċità li inti dak li tallimt frott l-esperjenza ta' ħajtek, kapaċi jiddawwa lill-kuxjenza ta' ħaddieħor permezz ta' dak it-talim, permezz ta' dik l-informazzjoni, ta' dik l-esperjenza. Jissemma wkoll id-don ta' tħeġġiġ, kemm għandna bżonn li nħeġġu lil xulxin mhux fil-ħażin, fit-tajjeb. Li aħna nsibu l-pożittiv fil-persuni l-oħrajn, mhux dejjem nikkritikaw n-negattiv. Li nkunu allura n-nies ta' kuraġġ. Dan huwa meta inti tħaddem id-don ta' tħeġġiġ fil-mulej, fit-tajjeb. Jisemma wkoll id-don ta' tqassim u hawnhekk il-ġenerożità li aħna ngħinu lil dawk li huma fil-bżonn. Smajna anki fil-Evanġelju llum meta kien hemm min ma laqax l-istedina, is-sit jgħid lil qaddej biex imur isib lil dawk kollha li jsib, lil dawk kollha li huma vulnerabbli, lil dawk li għaddejn minn żmien diffiċli, lil batut, lil imwarrab, lil imweġġa biex jidħol għall-ikla tiegħu u kien fadal il-post. Dak il-post huwa għalija, għalik li forsi anki qed issegwi llum u bħalissa tbet xi ftit minn Alla, bil-mod kif inti qed tgħix u bil-mod kif inti qiegħed timxi minn ġurnata għall-oħra. U allura dan id-don ta' tqassim li tqassam u tgħin il-minu fil-bżonn. Jissemma wkoll id-don tal-awtorità. Illi kull leader, kull awtorità, kull responsabbiltà allura li għandna naqduha b'mod sew, b'mod ġust, biex ikun hemm iktar paċi fost il-bnedmin. U l-aħħar wieħed li jisemma fost oħrajn id-don tal-opri tal-ħniena. Is-sejħa li għandna kull wieħed waħda minna li nkunu ta' modrija, ta' ħniena, li nifhmu l-xulxin, li konna preżenza u ħina l xulxin, li mħabba fil-prattika, fil-ħajja ta' kuljum. Għalhekk jew anke nkomplu din l-Ewkaristija flimkien illum billi inwettqu din l-istedina li qed jagħmlilna anke l-Vanġelu stess. Ejjew għall-ikla. Ejjew għall-ikla tal-Ewkaristija. Ejjew nissieħbu flimkien bħala komunità fil-knejjes tagħna. Ejjew nissieħbu flimkien bħala komunità biex nagħtu support il xulxin, biex inkunu responsabbli lejn xulxin, responsabbiltà reċiproka. U hemmhekk nifirħu u ngawdu fil-mulej ma' din l-ikla li diġà lestilna, kollox lest. Jiddependi biss mir-risposta li nagħtu aħna. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Sejjew nresqu t-talbit tagħna. Nitolbu għall-isqfijiet, għall-Papa, għal dawk kollha li għandhom id-doni b'responsabbiltà li jgħallmu lil ħaddieħor biex ikomplu jmexxuna fit-triq it-tajba. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-morda u dawk f'diffikultajiet, familji li għaddej minn żmien diffiċli, dawk li wednihom biex nitolbu għalihom fit-talb tagħna, biex il-mulej ħarishom u jipprovdilhom l-għajnuna f'ħina u f'waqta min nies ta' madwarhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja biex jifqu l-gwerer u jkun hemm iktar imħabba fost il-bnedmin li nifhmu l-xulxin, però jew ma nħarsux il-bot ukoll u nippruvaw nżommu l-paċi fina, fil-familji tagħna, fuq il-postijiet tax-xogħol u madwarna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu f'dan ix-xahar għall-mejtin kollha li ħallewna, mod speċjali dawk li m'għandhom il-ħadd min jitlob għalihom, għall-erwieħ abbandunati. Nitolbu.
Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għax-xita f'pajjiżna f'waqta u f'ħina biex l-art ma tċaħħadniex mill-frott u l-ħxejjex tant essenzjali. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina l-koll biex inkomplu narfu f'kull mument ta' talb dak li l-mulej jixtieq minna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ilqa nitolbuk mulej dawn it-talbiet u ħafna oħrajn li hemm fil-qlub tagħna, speċjalment dawk li qegħdin iseguna. Għatina verament il-ferħ tal-festa tal-ikla ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Amen. Biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu, għal-ħtiġijiet tagħna u għall-Knisja mqadsa kollha tiegħu. Għamel mulej li s-sagrifiċċju li sejrin inġeddu jitlaq quddiemek bħala offerta safja li tniżżel fuqna l-kotra tal-ħniena tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennewh jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġlu kollha nfaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull qdusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħa il-ħobs, ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħa il-kalċi, reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja.
Għalhekk aħna u nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra li xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li jinħdu sem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-isqfijiet u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ftakar ukoll f'dawk il-persuni kollha li wednihom it-talb tagħna quddiemek. Ħenna lina l-kol nitolbuk u għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Apostli mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien bil-qalb ngħidu t-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobbsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-nina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw l-lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija sartna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi. La tħarisx lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla. Dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenin dawk mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħolix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik.
biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Kabbar fina mulej il-ħidma qawwija tiegħek u ġeddidna bis-sagramenti tas-sema biex bil-grazzja tiegħek nitħejjew tajjeb ħalli niksbu l-ġid imwiegħed lil min jirċevihom bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu. Amen. Inbirku il-mulej, Inroddu ħajr lill-Alla. Naslu fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Nixtiequ ninfurmawkom li l-Arċidjoċeżi ta' Malta qed tilqa' ordnijiet minn qabel għad-djarju l-ġdid tagħha għas-sena 2024. Id-djarju li huwa bil-Malti jinkludi l-iskrittura u l-qaddis tal-jum, riflessjonijiet u dati tal-festi f'Malta u Għawdex fost l-oħrajn. Biex tordna l-kopja tiegħek, żur knisja.mt/djarju. Grazzi tal-li naqadtu magħna. Fost il-ħidma intensiva li għandha l-Knisja u Malta fejn jidħlu n-nies imġarba u li bihom tipprova tara kif se tgħinhom, illum ħsibna wkoll kif se nkunu ta' għajnuna anke permezz ta' din l-opra soċjali, mhux is-soltu ta' ħanut li fil-fatt huwa miġmuħ minn affarijiet il-bies speċjalment li ġejjin donazzjonijiet minn in-nies stess. U li fil-fatt il-ħtiegħu se jmorru kollha anki għal nies li għandhom bżonn l-għajnuna. L-iskop tal-ħanut huwa li nagħmlu ħwejjeġ available għall pubbliku bi prezz baxx. U l-iskop huwa li biex dawk il-bżonnijiet li hemm fil-komunità jiġu indirizzati mela l-komunità qed tgħin il-komunità stess. Hemm ukoll element tal-ambjent li minħabba li qed nerġgħu niċċirkolaw ħwejjeġ li kieku kienu ħajmorru għar-rimmi meta fir-realtà huma tajbin qed ngħinu wkoll l-ambjent dina is-sitwazzjoni. Alla tagħna smat tal-tagħna ħalli senna weqaf magħna, glorja l-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti omna, għalik jismat tal-tagħna Ġesu li twieled għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrilna d-nubitna minn ħallisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment dak l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. L-ewwel misteru minn ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort u għereq l-araq tad-demm. Missirna li inti fis-smawi titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dubitna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda risna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek mek int fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina metimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek mek int fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina metimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek mek int fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina metimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek mek int fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina metimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek mek int fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, merkent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, merkent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, merkent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, merkent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, merkent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina li inti jomna, għalik jismat talbtana Ġesu li twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna d-nubitna, ħlista minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Tieni misteru minn tadbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missirna li inti fis-smawiti ta' desismeti ġisaltnatek ikulli tritint kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, merkent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, merkent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, merkent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, merkent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, merkent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, merkent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, merkent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, merkent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, merkent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, merkent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jismat talbtana Ġesu li twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna d-nubitna, ħlista minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment dak l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru minn tadbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missirna li inti fis-smawiti ta' desismeti ġisaltnatek ikulli tritint kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, merkent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, merkent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmiek, merkent fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molejmiek, megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molejmiek, megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molejmiek, megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molejmiek, megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molejmiek, megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molejmiek, megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molejmiek, megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria al-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina l-inti omna, għalik jismat talbtana Ġesu li twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna d-nubitna, eħlisna minn nar tal-infern. Ħul ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misterju minn tadbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu kemm mow bis-salib minn Pilatu sal-Kalvarju. Missirna li jinti fis-smawiti ta' desismeti ġisaltnatek ikun li tritint kif is-sema jgħda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum, għatina llum, aħfrinna dubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molejmiek, megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molejmiek, megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molejmiek, megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molejmiek, megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molejmiek, megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molejmiek, megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molejmiek, megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molejmiek, megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molejmiek, megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molejmiek, megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-molejmiek, megen fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria al-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina l-inti omna, għalik jismat talbtana Ġesu li twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna d-nubitna, eħlisna minn nar tal-infern. Ħul ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misterju minn tadbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missirna li jinti fis-smawiti ta' desismeti ġisaltnatek ikun li tritint kif is-sema jgħda fl-ard.
خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazja mimlija l-mulejmiek, megen fost nisa mbirek il-frott tal-ġiftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazja mimlija l-mulejmiek, megen fost nisa mbirek il-frott tal-ġiftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazja mimlija l-mulejmiek, megen fost nisa mbirek il-frott tal-ġiftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazja mimlija l-mulejmiek, megen fost nisa mbirek il-frott tal-ġiftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazja mimlija l-mulejmiek, megen fost nisa mbirek il-frott tal-ġiftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazja mimlija l-mulejmiek, megen fost nisa mbirek il-frott tal-ġiftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazja mimlija l-mulejmiek, megen fost nisa mbirek il-frott tal-ġiftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazja mimlija l-mulejmiek, megen fost nisa mbirek il-frott tal-ġiftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazja mimlija l-mulejmiek, megen fost nisa mbirek il-frott tal-ġiftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazja mimlija l-mulejmiek, megen fost nisa mbirek il-frott tal-ġiftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina l-inti jomna, għalik jismat talbtana, Ġesu li twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubitna, ħlista minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajjaħ l-ewwa u ta' matana. Slim għalik li l-ek inajtu, għaliex aħna t-turufnati u li teva. Li l-ek nitnedu, aħna li nibku nolfqu f'dan għal-wit ta' dmuħ. Ejja melam, avukata tagħna, dawar lejna dawk lajnejn tieku tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament, il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġini Marija. Skont il-fema tal-Papa u l-bżonnijiet tal-Knisja. Missirna li inti fis-smawi titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun tritint kif is-sema jgħda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazja mimlija l-mulejmiek, megen fost nisa mbirek il-frott tal-ġiftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-rwieħ tal-purgatorju, għattijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistruma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li bdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza 17 bejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull fuħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija.
Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri tal-Avorju, Itlob għalina. dar ta' Deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. faraġġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minar l-ewwel teba', Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruftalla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruftalla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruftalla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja, Ħenna lina. itlob għalina għaddisom Malla Biex ikun jisfaqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk illi ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-mqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu l-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Sa Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erbieħ. Amen. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Oħa Qaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għatina l-grazzja u l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sakrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna il-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek li sem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom tal-La Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.